Se jkunu identifikati l-postijiet fejn l-aktar hemm kriminalità, se jitnedew programmi edukattivi fl-iskejjel, kif ukoll se tkun indirizzata aħjar il-kriminalità fost il-familji. Dawn huma wħud mid-diversi inizjattivi msemmija fl-istrateġija għal prevenzjoni tal-kriminalità f'pajjiżna. Strateġija li l-ewwel waħda tax-xorta tagħha, tant li pajjiżna huwa l-aħħar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li se jimplementa strateġija simili. Il-kriminologa Janice Formosa spjegat li minn analiżi estensiva kienu identifikati numru ta' prioritajiet, waħda minnhom il-bżonn ta' ħidma biex tonqos il-kriminalità fost iż-żgħażagħ. Qed naraw il-indicator jew dak li huma bej 14 to 16, dak li huma bej 17 to 21. U għalhekk il-bżonn li jkollna youth support dak li huwa online u youth intervention teams fil-komunità. Żiedet tajt li riċerka waslita għal statistika fl-Ewropa li turi li r-reati kriminali fost il-familji huma rari. Però fil-każ ta' pajjiżna x-xenarju huwa differenti. Huwa permezz ta' din l-istrateġija li din l-isfida se tkun indirizzata. Rajna li x-xjuż li iktar nifokaw fuqhom huwa l-ixxu ta' vjolenza. Fil-fatti kif spjegajt qed naraw il-bżonn ta' programmi fl-iskejjel li jindirizzaw l-ixxu ta' vjolenza u dak rajnihom minn data ta' domestic violence, minn natura tal-krimini li tresqu fuqhom iż-żgħażagħ li crime families huma violent prone, ġifieri prattikament dawk qed jindikawna waħda mill-ixxu se nindirizzaw huma l-attitudnijiet u l-vjolenza fiha nnifisha. L-istrateġija tara li ssir ħidma biex jonqos il-pickpocketing, ħidma biex persuna ma terġax tiskonta sentenza ta' ħabs, li jkunu indirizzati aħjar il-bżonnijiet ta' tfal li jagħmlu parti minn familja midħla tal-kriminalità u iżjed attenzjoni ta' każi ta' vjolenza domestika. Ħidma li mhix biss xogħol il-pulizija, iżda tirrikjedi l-involviment ta' bosta entitajiet bħal kunsilli lokali, edukaturi u l-pubbliku. U għalhekk li tnieda proċess ta' konsultazzjoni pubblika ta' 5 ġimgħat biex kif spjega l-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela ikun assigurat iżjed serħan il-moħħ. L-għan aħħar jkun li tonqos il-kriminalità u allura ifisser li aktar persuni ma jitlux f'xi ċirku ta' kriminalità li wassalhom anke addirittura biex ikollhom sentenzi anke ta' ħabs. U allura innaqsu l-kriminalità, innaqsu anki mbagħad il-vittmi, għax wara kull persuna hemm vittma li tkun qed tiġi effettwata b'mod negattiv. Allura mhux biss li innaqsu l-persuni li jidħlu fiċ-ċirku tal-kriminalità, imma wkoll il-persuni li jkunu vittma ta' dak l-att kriminali.